Fl-okkażjoni tal-500 sena mit-twaqqif tal-Ordni tal-Kleriċi Regolari tat-Teatini li San Gaetano stess kien waqqaf l-istatwa artistika tiegħu se tkun parti minn pellegrinaġġ li se jsir f'Ruma. Lejlet il-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun saret konferenza tal-aħbarijiet dwar dan l-avveniment speċjali fejn preżenti kien hemm il-Ġeneral Padre Salvatore Odea Gonzales, l-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Sur Frank Zammit, l-Arċipriet Don Walter Kawki, Monsignur Anton Portelli u rappreżentanti miż-żewġ banet tal-lokalità. Grupp ta' 21 Ħamrunis se jkunu fil-Vatikan fejn fil-bidu il-vara ta' San Gaetano se tkun fil-Bażilika Minuri ta' San Andrea delle Valle u mbagħad wara jsir il-pellegrinaġġ li jintemm fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan bis-sem ukoll ta' żewġ banet tal-parroċċa. Il-vara ta' San Gaetano b'kollox se ddum xahar sħiħ f'Ruma Settembru kollu u tkun lura Malta fil-bidu ta' Ottubru fejn se jsiru ċelebrazzjonijiet li jfakru din l-okkażjoni kbira u storika. Tlabna lis Sur George Ciberras se tkun qed tfisser din il-mawra fil-Vatikan għal Ħamruniżi. Dan ifisser oġġett sabiħ, oġġett kbir li l-vara sejra Ruma u ħadd tidħol ġol Vatikan. Anniversarju sabiħ 500 sena, qed tifhem minn mindu San Gaetano għamel il-grupp tiegħu tat-Teatini. Aħna devoti kbar ta' San Gaetano, l-ewwel wieħed jiena meta tiġi s-seba ta' xahar dejjem niġi ninvistaħ jien dejjem hawn ġew. Imma dell-avveniment huwa avveniment uniku li nista' ngħid u ħajbqa' jitfakkar matul iż-żminijiet. Għal-Ħamruniżi din is-sena hija waħda speċjali, sena oħra importanti minn kullana ta' anniversarji li qed ikunu ċċelebrati marbuta mal-wird kbir li ħalla l-qaddis tal-Providenza San Gaetano.